Il-biċċa l-kbira tal-annimali ifittxu l-ikel matul il-ġurnata fid-dawl tax-xemx. Imbagħad meta jidlam isibu post kenni fejn jorqdu. Imma mhux kulħadd imur jistrieħ, għax hemm bosta annimali li jużaw il-jum biex jistrieħu u jqattaw il-lejl ifittxu l-ikel. Barra minn dan, id-dlam jgħinhom jaħarbu mill-periklu li xi annimali ieħor jaqbadhom biex jikolhom. Hemm ukoll annimali li joħorġu bil-lejl għaliex ġisimhom ma jiflaħx għax-xemx u jekk joħorġu fix-xemx tiżreġ malajr imutu. Ftit wara li tinżel ix-xemx jidhru l-friefet il-lejl. Dawn joħorġu jtiru biex jieklu n-nemus u l-baħrijiet li jaqbdu mill-arja. Biex isibuhom jagħmlu ħsejjes li aħna ma nisimgħuhomx. Il-ħoss jiġi rifless lura lejn widnejhom meta jaħbad ma' xi ħaġa. Jekk tkun siġra jevitawha biex ma jaħbtux ġo fiha, imma jekk tkun nemusa jtiru għal fuqha biex jaqbduha u jiekluha. Il-bebbux kemm il-darba naraw ħattif matul il-ġurnata, imma ma joħroġx meta x-xemx tkun qawwija. Is-sħana tagħha faċilment toqtlu. Il-bebbux għandu żewġ pari tentakli. Il-par ta' fuq huma għajnejn sempliċi. Iżda bil-lejl aktar jiswew il-par tentakli ta' taħt għax bihom iħoss, ixomm u jtiem. U jgħinuh biex isib it-triq u anke biex isib xi jiekol. Dan hu l-millepjiet. L-isem tiegħu ifisser 1000 sieq. M'għandux 1000 sieq tafx, iżda żgur li għandu ħafna. Jiekol weraq niexef li jkun qed jitmermer. Il-vista tiegħu ma tantx tajba, iżda jaqduh tajjeb ħafna iż-żewġ antenni li għandu f'rasu u li bihom iħoss u jkun jaf x'hemm madwaru. Il-ħanżillart ukoll għandu vista batuta. Dan l-annimal żgħir kapaċi jaraf biss id-dawl mid-dlam. Imma fid-dlam ma jiddejjaq xejn għax bix-xamm u l-mess kapaċi jsib l-ikel u anke lil sħabu. Għal kontrarju tal-millepjiet u l-ħanżillart, il-vista tal-wiża hi tajba ħafna. Għandha għajnejn kbar li bihom tara sew bil-lejl. Tqatta l-lejl tfittex u tiekol l-insetti minn nemus sa wurdien. Hi rettilu bħal kremxur u l-fekruna. Hi wkoll annimal nadif ħafna u ma ġġorx mart kif hawn min jaħseb. U dan l-insett żgħir qisu dudu jissejjaħ musbieħ il-lejl. Ir-raġel ikun ħanfusa li kapaċi ttir. Il-mara hija din differenti ħafna mir-raġel u qisha caterpillar. Biex tiġbed ir-raġel lejha għandha bħal bozza fuq wara li tixel b'dawl bati ħadrani. Biżżejjed biex isibha r-raġel huwa u jtir. Fl-antik jgħidu li kien komuni imma llum naqas ħafna. Aktarx minħabba l-bex li jużaw il-bdiewa fl-għelieqi tagħhom. Hemm ħafna annimali oħrajn li nistgħu nsemmu, imma jien għażilt dawk li inti wkoll kapaċi ssib waħdek. Biżżejjed jekk toħroġ fil-bitħa wara li jkun dalam, inkella mal-ġenituri tiegħek iżżur xi ġirien pubbliku fiċin id-dar, jew tmur għal xi mixja żgħira. Żgur li tiltaqa' ma' ħafna minnhom u oħrajn ukoll.